Inselmilkom dan huwa l-aġġornament tal-5:30. 4 xhur wara li kienet imnedija l-venda l-ġdida tal-Belt Valletta bħala parti mir riforma tat trasport pubbliku, illum reġgħet bdiet tintuża l-venda l-antika madwar il-Funtana ta' Tritoni. Din il-bidla li tfisser wegħed oħra miksura tal-Ministru Austin Gatt waslet biex illum il-passiġġiera kellhom jistennew għal karozzi tal-linja fix-xita mingħajr kien ta' xejn. Riċerka li saret miċ-ċentru għall-istudju tal-familja konkludiet li l-adolescenti Maltin għandhom fiduċja baxxa fil-ġenituri tagħhom meta mqabbla ma' adolescenti f'40 pajjiż ieħor. Nofs it-tfal Maltin talbu għal aktar ħin mal-ġenituri, filwaqt li l-ġenituri lmentaw li minħabba l-piżijiet finanzjarji qed ikollhom jaħdmu aktar u bekk ikollhom inqas ħin għall-familja. Għada wara nofsinhar ser issir il-laqgħa tal-Kumitat tad-Distributuri sabiex tkun diskussa kwistjoni li tħallit pendenti mill-Gvern fuq distribuzzjoni tal-gass. Wara l-Kumitat mistenni laqgħa li distributuri kollha biex jgħidilhom x'azzjoni ta' pressjoni ser issir fuq il-Gvern. Niġerjan ta' 21 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' ġo xaft f'San Pawl il-Baħar. L-inċident seħħ fit-3 ta' filgħodu l-lejl li għadda meta r-raġel waqa' 3 sulari għal ġo xaft fit-triq il-Ġulju. Meta ttieħed l-isptar instab li kien fil-periklu tal-mewt. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta. Il-Gvern Tuneżin ħareġ mandat ta' arrest kontra Suha Arafat, il-mara tal-eks mexxej Palestinjan Yasser Arafat. Hija għandha dar f'Malta u tqatta' ħafna żmien f'pajjiżna. Il-mandat huwa mifhum li ħareġ brabta ma' akkużi ta' korruzzjoni fit-tmexxija tal-istituzzjoni edukattiva School of Carthage li kienet fetħet Suha Arafat. Iżda hija qed tgħid li m'għamlet xejn ħażin u l-qorti Tuneżina trida biss għal xhieda. Illum tintemm l-operazzjoni ta' 7 xhur ta' bombardament tan-NATO fuq il-Libja, operazzjoni li għenet mhux ftit lil dawk li kienu r-ribelli Libjani biex jirbħu l-ġlieda kontra Gaddafi. Biex jimmarka l-jum u s-suċċess tal-operazzjoni, is-Segretarju Ġenerali tal-Alleanza Danis Anders Fogh Rasmussen żar il-Libja u ser jiltaqa' mal-awtoritajiet il-ġodda tal-pajjiż.